Wara l-azzjonijiet li l-Gvern ħaf l-aħħar xhur fil-konfront tal-operaturi tal-fish farms, fi żmien li ġej id-Dipartiment tas-Sajt mistenni joħroġ regolamenti ġodda għall-akwakultura. Dan sostnieh il-Ministru għall-Ambjent José Herrera u jitkellem dwar l-importanza tal-protezzjoni tal-ambjent marittimu waqt laqgħa oħra mis-sensiela Gvern li jisma'. Dalwaqt inkunu nistgħu noħorġu dawn ir-regolamenti ħirġin mill-Ministeru tiegħi, Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura. U hemm commitment illi dawn il-fish farms joħorġu il-barra minn xtutna fejn suppost ikunu. F'Santirmu l-Ministru Herrera qal li minn wara li ttieħdu l-azzjonijiet dwar l-slime li der fl-ibħra ta' madwar Malta, l-operaturi tal-fish farms qed jikkoperaw bisħieħ. Il-Ministru Herrera qal ukoll li l-ewwel indikazzjonijiet dwar l-iktar slime li der dan l-aħħar juru li dan mhux bil-fors ġej mill-fish farms, iżda l-esperti ambjentali qed jagħmlu t-testijiet meħtieġa. Il-Ministru tkellem ukoll dwar id-dwejra u qal li lan huwa li din issir Geopark bħala parti minn Natura 2000. Sa dan it-tant is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-ippjanar Deborah Xkembri qalet li f'dawn l-4 snin għall-ewwel darba ingħatat iżjed saħħa lill-ambjent. Irreferit għad-demerger fih dan l-ambjent u bekk kellna l-firda tal-ambjent mill-ippjanar. Xkembri tkellmet ukoll dwar l-iskema ta' regolarizzazzjoni. Saħqet li dawk li għandhom xi illegalitajiet fil-proprjetajiet tagħhom anke jekk jaraw il-ħlas tar-regolarizzazzjoni bħala wieħed għali, il-fatt li jirregolaw ruhom ikunu qed jieħdu valur sħiħ tal-proprjetà tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari tkellmet ukoll dwar l-interess qawwi għal skemi oħra fosthom dik ta' irrestawra darek. Kien hemm ħafna iktar milli ħsibna illi applikaw. U din hija xi ħaġa tajba nieħdu pjaċir meta jkun hemm skema u japplikaw ħafna nies għaliha għaliex ifisser li qegħdin ngħinu ħafna nies ukoll biex jirrestawraw postijiet fl-ambitu ta' fejn huwa l-ħabb biex ngħid hekk tal-village core tagħna. Ħalli nagħmluhom postijiet sbieħ. Intant, kemm il-Ministru u kemm is-Segretarju Parlamentari saħħu dwar żvilupp sostenibbli u referew għal kisbiet importanti fil-qasam tal-ambjent. Fost dawn kien hemm l-għeluq tal-Power Station tal-Marsa.